Il-Fond tal-Kawżi Ġusti għandu dħul annwali ta' madwar €1,700,000. Il-flus f'dawn il-fondi huma regolati mill-lat dwar il-lotteriji u logħob ieħor. Il-fond huwa intenzjonati li jgħinu jiffinanzja proġetti u inizjattivi ta' natura filantropika, sportiva jew soċjali. Aktar kmieni din is-sena l-Ministru tal-Finanzi talab lill-Awditur Ġenerali sabiex jinvestiga kif l-eks Ministru Tonio Fenech amministra dan il-fond bejn Jannar 2011 u Marzu 2013. L-Awditur Ġenerali sab li jekk il-wedit li saru sa qabel l-elezzjoni ġenerali jiġu onorati kollha, dan ikun ifisser li l-fond għandu sas-sena 2014 mingħajr flus. L-Awditur sab ukoll għatta nuqqasijiet fosthom nuqqas ta' tmexxija tajba, parametri li ma ġewx osservati u dejta sparpaljata. Qal illi ġieli ġew approvati fondi li qabżu l-limiti u raġunijiet għala dan sar mhux dejjem kienu indikati b'mod ċar fir-rapport tal-Bord. L-Awditur Ġenerali propona għatta rakkomandazzjonijiet sabiex jindirizza għatta nuqqasijiet fit-tmexxija ta' dan il-fond.